L-għodwa tajba, illum il-ġimgħa 30 ta' Mejju jiena Jiem Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarjat Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna għal din l-aħħar reġistrazzjoni fil-fatt li għandna f'din is-sessjoni matul din is-staġun din is-sena ta' ammissjonijiet fl-iskejjel tal-Knisja li se tkun tal-Kinder 1 bniet. Qabel nagħmel introduzzjonijiet tal-kollegi li hawn qed jgħinu u anke l-proċess kif se jkun qed jimxi kif nagħmlu dejjem u għall-aħħar darba f'dan il-proċess se nkunu qegħdin nibdew b'riflessjoni u talba. Isem tal-Missier, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu, Amen. Mulej bdejna dan il-proċess niftakru u nitolbu fis-sena tal-Ġublew li kien fil-fatt ħabbar Papa Franġisku, il-Bambiet Ebra tal-Ġenna, il-Ġublew tat-Tama u ħassejt li llum għandna nerġgħu nagħlqu li niftakru fit-Tama u nitolbu għat-Tama. Nitolbuk mulej li t-Tama li aħna nħadnu u nżommu ċara qudiemna ma tkunx tama firħa, ma tkunx tama fl-affarijiet effimeri, ġifi dawk li għaddu li jispiċċaw, imma tkun tama ġenwina, autentika għal-ġid tal-oħrajn, għal-ġid tal-eżiż tagħna u għal tal-kumplament biex bil-forsi nkunu nafuhom dak huwa l-ġid komuni, l-ġid li fl-aħħar mill-aħħar anke b'xi mod induqu ftit minnu jekk kulħadd ikun qed iħaddan l-istess tip ta' tama għalhekk nitolbu l-mulej qawwina f'din it-tama u ma jħallihiex tiddajjef fina. U li nitalmu nitħabtu għalija, hemm affarijiet li iva jiddependu minn oħrajn, imma hemm ħafna li jiddependi minna, u għalhekk meta nittamaw li l-mulej tina l-ħeġġa s-saħħa wkoll, il-grinta, illi nitħabtu għal dawk l-affarijiet li għalihom qegħdin aħna nitolbu nittamaw ukoll f'ħajjitna. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif is-sema qiegħda fl-art, ħobż dak li huma tina llum, ħafna dubietna bħalma nafu minn ħadd jalina, daħalniex fi tiġi biżeħ l-isna mid-denja Amen. Slim għalik Marja bil-grazzi li għal-mulej miegħek imbirka inti fost nisa imbirka il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, għaddisa Marja Marat l-Bajn tinbin issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu, kif kien bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Bisem tal-Missier tal-Ibn tal-Ispiritu Santu Amen. Mela nibdew bl-introduzzjoni kif qed taraw ma' ġenbi Dr. Robert Aquilina li ħajkun qiegħed jiċċertifika l-proċess tal-lum kif għamel f'ħafna mis-sessjonijiet li kellna matul dan il-proċess din is-sena. Fi-studju wkoll hawn mhux qed tarawh però hawn Justin li ħajkun qiegħed jieħu l-ismijiet u jniżilhom fuq id-database minn uffiċċju ieħor mhux wisq distanti minn hawnhekk hemm ġiex kollegi oħrajn tagħna Annelies u Felicien li fil-fatt se jkollhom l-ewwel kuntatt magħkom hekk kif ħankunu qegħdin nispjegaw ukoll kif ħajsir il-proċess minn ftit ieħor. Wara l-kameras u jieħdu ssib ir-reġija hawn Justin tajtek biex xogħol oħra Justin ukoll hawn Rodrigo li qed jieħdu ħsieb f'waqt li qed jieħdu ħsieb affarijiet oħra wkoll dan il-proċess. Kif ħanimxu? Mela, Annelies ħatkun qed iċċemplilkom fuq dak in-numru li intkom tajtuna bħala dak preferut illi għandna nikkuntattjawh fuqhom u ħadd titlobkom l-għażla ta' skola. Tajjeb ngħid illi minn mindu batitilkom Annelies il-kollegi l-lista ġurnata ta' postijiet. Kenna bidla żgħira imħabba sessjoni li għadu kif kenna llum stess illi kenna post li tnaqqas minn St. Angela ir-Rabat minn 19 kif kien imħabbar fil-postijiet li batnilkom issa niżlu għal 18 għax kellna tewmin illi kien hemm xi ħadd li jażel fl-iskola fis-sessjoni ta' qabel u issa fil-fatt se jkunu qegħdin allura awtomatikament jieħdu posthom it-tewmi u il-post tnaqqas teġa. Meta taraw il-lista titla' fuq l-iskreens aktar tard il-post huwa teġa mnaqqas il-numri huma teġa aġġustati. U ħadd insomma il-ittu għal-għażla ta' skola min-naħa tagħkom araw li tkunu mħejjin kemm jista' jkun bil-prijoritajiet dawk li qegħdin minn tal-bidu tafu illi għandkom ċans iktar li tagħżlu dak li intkom xtaqtu l-oħrajn li saraw li jkollkom il-prijorità kollha wara xulxin ħalli tkunu ġa pronti hekk kif ikunu naqsu l-postijiet disponibbli li tmorru għall-iskola illi intkom tixtiequ li jmiss. Kif tara li intkom tkunu konfermajtu tgħaddi t-telefonata hawnhekk fl-istudju u jien nistaqsikom live jisimgħakom kulħadd anke l-ġenituri l-oħrajn biex tikkonfermaw dik l-istess għażla ta' skola, nieħu nota fuq din ix-xiti li għandi qudiemi hawnhekk, il-notar jagħmel l-istess ħaġa, jieħu nota wkoll kif nagħlaq xit waħda innagħddiha lin-notar, il-notar jiċċekkja dak li ktibt jiena u li kiteb huwa l-istess kif hu ikkonfermat jgħaddihom il-Justin idaħħal fuq id-database. Wara llum, mhux bil-forsi llum ma fil-jiem li ġejjin, tirċievu email min-naħa tal-uffiċċju tagħna illi fiha jkun hemm imniżżel il-konferma tal-post li intom tkunu ktibtulna jew anke no choice f'każ li jkun hekk. U minnaħat hekk imbagħad ikun hemm ukoll link biex intkom tkunu tistgħu tħallsu l-ħlażar li hemm ta' reġistrazzjoni marbut ma' l-għażla ta' skola tkunu għamiltu u tindikaw jekk hux ħatibqgħu fuq il-waiting list jew le. Dawk li jkunu għamlu no choice ma jagħmlu l-ebda ħlas
però jistgħu jindikaw jekk se jibqa' fuq il-waiting list jew le. Dak huwa il-proċess minn ħadd għandna llum pjuttost sempliċi sa kif tarawh jibda miexi jkun pjuttost straightforward. Taraw anke fuq l-iskrin in the meantime ukoll il-lista tal-smijiet ta' tfal ma l-issi għażla ma ġem preżentat tifel ukoll ikun qed jidher l-emblema tal-iskola. In-naħa l-oħra qed taraw il-lista ta' skejjel bil-postijiet disponibbli kull skola. Kif qed taraw St. Angela Rabat pereżempju qiegħed 18 mhux 19 kif kien imniżel minħabba raġuni tas-siblings kif spjegajtilkom aktar kmieni. Ma nafx hekk għandniex il xi ħadd teġa' fuq il-linja għal Aurora Bonavija. Hello. Ħada le. Bonġu. Bonġu, sinjura, bonġu. Lażdakom għal Aurora, please. St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar għal Aurora. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġad tajba. Santiħor, thank you. Bye, thank you. Tajjeb, u issa jmiss il-Sky Spiteri. Tgħaddi l-linja. Kif is-sessjoni li għandna hija qasira mhux se jkolli wisq ċans li noqgħod naqsam wisq ħsibijiet ta' kemm nagħmel ġiex riflessjonijiet malajr mbagħad iktar tard imma qed nistennew li għaddu t-telefonati pjuttost b'ritmu meqjus. Enuna li jkun hekk ukoll min-naħa tagħkom jekk jogħġbok għax kull manna telefonati huma 34, ġifieri u laqqas ħajkonna waħed inqas xejn Matew min ukoll ġifieri għandna nkunu mexxejja ta' supposta qabel nofsinhar għandna nkunu temmejna din is-sessjoni. Ekku dik l-linja biex jitkellmu xi ħadd ma' Hello, bonġu sinjura. Hi. Sinjur, mela sorry, bonġu. L-għażla tagħkom għal Sky, please. St. Angela Ħażabbar. St. Angela Ħażabbar għal Sky, tajjeb ħafna ġurnata tajba. Tantiħor lilkom. Bye, grazzi. Grazzi. Bye. Issa jmissna lil Nicole Bandino. Ekku di la linja. Hello. Hello. Hello, bonġu sinjura. L-għażla tagħkom għal Nicole, please. Yes, St. Angela Rabat. St. Angela Rabat, sorry, I should have spoken in English. I thought you were Maltese, sorry. It's okay. St. Angela Rabat for Nicole. Thank you very much. Have a nice day. Yes. Bye-bye. Thank you. You too. Bye-bye. Thank you, bye. Sanna lil Martina Farrugia. Stajt assumit. I should have assumed as well from your surname, but I had not. Hello. Hello. Hello, bonġu. L-għażla tagħkom għal Martina jekk jogħġbok. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Martina. Tajjeb ħafna grazzi u l-ġurnata tajba. Thanks, ġurnata tajba. Bye, grazzi. Mia Heyman. Għed taraw il-postijiet qegħdin jonsu. Ġanna St. Angela Zabbar u Teresa Nuzzoli post wieħed hemm disponibbli Teresa Nuzzoli x'qed mill-bidu fatt. Kif qed anke grupp ta' ġenituri ta' qabilkom ta' sessjoni bħal tagħkom ma tas-subien. Infakar li fil-kinder 1 huwa wieħed mill-inqas snin fejn għandna postijiet disponibbli. Għax ħafna jkunu diġà ntlew ukoll hemm inqas postijiet available u li jkun hemm ikunu ntlew bejn tal-aħwa, bejn tal-impjegati, allura ikun wieħed li ma tantx ikun hemm postijiet available ħossukom fost dawk
li xurtjati fil-fat li kelkom din l-opportunità u ħadd ma jżomkom milli anka s-sena d-dieħla tistgħu terġgħu tapplikaw però tkunu ma' ħaddieħor. Sewa meta tkunu Kinder 2 se tapplikaw però tkunu ma' l-pubbliku ġenerali fit-tmiem il-Kinder 2, waqt li jkunu Kinder 2 il-nies li jkunu St. Angela's tkun tistgħu tapplikaw bħala skola ta' bla kontinità. Hello! Bonġu. Bonġu, sinjura, l-għażla tagħkom għal 100, please. St. Angela Ħażabbar. St. Angela Ħażabbar għal 100. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenta ġodda tajba. Grazzi tantiħor. Bye. U bl-għażla tas-sinjura fil-fatt tal-100 St. Angela Ħażabbar għal il-posti disponibbli illi kellna għad fadal St. Albert, St. Angela Msida, St. Angela Rabat u Teresa Nuzzo. Hello! Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, l-għażlakom għal Elisa. Bonġu. St. Albert. St. Albert, tajjeb ħafna, grazzi u ġurnata tajba. Thank you. Bye, bye. Tantiħor, thank you. Bye. St. Albert jibdew bil-kinder tagħhom il-fgura u mbagħad jimxu awtomatikament ma jkunx hemm għalfejn terġgħu tapplikaw xejn, jimxu awtomatikament il-primarja u s-sekondarja ġewwa l-Belt Valletta. Is-St. Angela Schools huma biss kindergarten għalhekk li jkunu Kinder 2 tkunu tridu terġgħu tapplikaw, imma f'dak il-każ mbagħad tapplikaw bl-ewwel kriterju ngħidulu aħna għax tkunu fost dak il-grupp li postkom u jkun kważi garantit f'skejl tal-Knisja ma tkunx tafu biss ir-ranking order ta' kif ħatażlu, imma għandkom teġa l-vantaġġ li tafu li post fis-skola tal-Knisja ser ikolkom. Hello? Hello? Hello. Bonġu, sinjura, Bonġu. bonġu. L-għażla tagħkom għal Xael, please? Teresa Nuzzo, please. Teresa Nuzzo għal Xael, sorry. Grazzi ġedat tajba. Thank you. Bye, Ġurnata good day, tajba. bye-bye. Bye bye. U bl-għażla tas-Sinjura għal Xael, Teresa Nuzzo fil-fatt l-unika post li kera disponibbli ittieħed ukoll u għalhekk għalqet id-disponibiltajiet tagħha. Issa fadlinna l-għażla bejn tliet iskejjel, St. Albert, St. Angela Msida, St. Angela Rabat. Hello? Hello. Hi. Hello, hi, good morning. L-għażla tagħkom għal Elena, please? St. Angela Rabat. St. Angela Rabat għal Elena. Tajjeb ħafna, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazie. Bye, thank you. U issa jmissna lil Faith Vella. Hello? Hello? Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Faith, please? St. Angela Msida. St. Angela Msida għal Faith. Tajjeb ħafna grazzi u l-ġurnata tajba. Grazzi li l-ek ukoll. Bye, thank you. U issa jmissna lil Rea Musu. Rea Musu. Hello? Hello? Hello, bonġu sinjura. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Rea, please? St. Angela Msida, please. St. Angela Msida għal Rea. Grazzi ħafna u l-komplement ta' ġodda tajba, sinjura. Thank you. Bye, thank you. Thank you li l-ek ukoll. Bye bye. Bye, bye, grazzi. Sajmisna l-Kate Bonnici.
Hello? Hello? Hello, bonġu, Hello, Sinjura, bonġu. bonġu. L-għazda ta'kom għal-Kate, please. Saint Angela Rabat. Saint Angela Rabat għal-Kate. Grazzi ħafna, Sinjura, l-komplementa ġurnata tajba. Bye, thank you. Tanti ieħor, thank you. Bye. U issa konna għaddin nitkellmu fuq il-ġublew tat-tama għanna lil Hope Bartoloxi Berras fil-fatt. Is-sena tiegħek Hope. Hello? Hello? Donnu isa kienet qed tistema' ringing tone imma l-linja ma nix nisimgħu l-familjari ta' Hope. Hello? Hello, bonġu Sinjura. Good morning. Good morning. Saint Angela Msida. Saint Angela Msida l-Hope. Tajjeb ħafna grazzi u Yes. ġodha tajba. Thank you very much. Bye, Lilek good ukoll. day, bye-bye. U issa jmissna lil Nina Bridget Hani. Nina Bridget Harney. Ecco. Hello? Hello. Bonġu Hello. Sinjura. Bonġu. Hello. Bonjour. L-għazda ta'kom għal Nina, please. Saint Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal Nina. Tajjeb ħafna Sinjura, grazzi u l-ġurnata tajba. Thank you. Bye, Lilek good ukoll, day. bye. Thank you. U bħalissa qegħdin żewġ postijiet disponibbli Saint Albert, 7 postijiet Saint Angela Msida, 15 il-post Saint Angela Rabat. Hello? Bonġu, Saint Angela Rabat ikjoġbok. Għal Valentina, u xek? Iva, Saint Angela Rabat, grazzi ħafna u ġurnata tajba. grazzi. Bye, thank you. Sanna lil Elisa Attart Muljet. Ma narħat fuq l-linja u xek, hello. Għafna maħt. Ekku. Hello. Hello. Hello, Bonjour. bonġu, Sinjura, bonġu. L-għazda ta'kom għal Elisa, please. Saint Angela Rabat. Saint Angela Rabat għal Elisa. Tajjeb ħafna, Sinjura, grazzi u l-komplement ġota tajba. Thank you, tanti ieħor. Bye, thank you. U jmisna lil-Kara Vella. Kara Vella.
U dilla l-linja fil-fattara. Hello, Hello, bonjour. bonġu sinjura l-għazda ta'kom għal-kara, please. St. Angela Msida, jek joġbok. St. Angela imsida għal-kara. Tajjeb ħafna sinjura, grazzi u l-ġurnata tajba. Grazie, good day. Ilu Bye, kol, bye thank bye. you. Sej misna l-Robin għat-tard right. Kifettilkom l-lum ma jemx ċans għal ħafna diskussjonijiet u għot nespandi z-zejiet. Zewġ sibijiet qosra biss. Norbot mat-talba tal-bidu. Tlab tat-tama imma jina u kollu nsemmi li nibqaw narfu dejjem xinu l-iskop ta' ħajjitna biex kemm jista' jkun naħdmu għalih u nwarbu l-affarijiet li b'xi mod jistgħu jxekkluna u li jkun għan ġenwin autentiku tajjeb għal ġid tal-oħrajn u li nieħdu ssib ir-relazzjonijiet dak il-punt li jħorhom bad. Nieħdu ssib ir-relazzjonijiet l-ewwel ma' dawk l-eżistana ta' madwarna li minnhom tant għandhom bżonn jixorbu l-ħin kollu uliedna u anke mbagħad ma' oħrajn li qed jagħtu servizz il-uliedna tal-iskola u hekk. Nieħdu ssib ir-relazzjonijiet. Hello. Hi, bonġu. Bonġu. L-għażla tagħkom ta' skola, Robin, please. St. Angela Rabat. St. Angela ir-Rabat. Grazzi ħafna ġurnata tajba. Tantiħor, thank you. Bye, thank you. Sajmisna lil Ela D'Amato. Tajk, nizdu s-sidok jizarċ affarijiet inkun qed nagħmlu ġa ħafna. Ma nixina ħafna affarijiet oħrajn illum għalhekk tnejn importanti. Nistennew tgħaddi l-linja għal Ela D'Amato. Ekku diħla l-linja. Hello. Hello, bonġu sinjura, l-għazda ta'kom għal Ela, please. St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal Ela. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u ġurnata tajba. Thank you. Bye, Good thank you day. lilkom, Bye-bye. bye. Sajmisna lil Hailey Marie Falzon. Hailey Marie Falzon. Hello. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Għazda ta'kom għal Hailey Marie, please. St. Angela Rabat, ta. St. Angela Rabat għal Hailey Marie. Tajjeb ħafna, grazzi u ġurnata tajba. Good day, thank you. Bye, tanti Tantiħor. għolilkom. Bye. Naddu għal Caitlin Rose Gassar Ċilja. Hello. Hello, bonġu sinjura, l-għazza ta'kom għal Caitlin, please. hello, bonġu. Bonġu. Mela, St. Angela Msida, please. St. Angela msida għal Caitlin. Grazzi ħafna u l-kompliment ta' ġurnata tajba. Thank you, good day. Bye, tanti lilkom. Bye. Filippa Aquilina. St. Alberta għandu żewġ postijiet disponibbli, St. Angela msida 5 postijiet, St. Angela Rabat 10 postijiet. Filippa Aquilina. Hello. Hello, good morning. Bonġu, l-għazda ta'kom għal Filippa, please. St. Angela Rabat. St. Angela ir-Rabat. Grazzi ħafna, ġurnata tajba. Grazie, good day. Bye, tanti lilkom. Bye. Sanna lil Jade Fenek.
Hello? Hello? Hello. Hello, bonġu, Il-Marita Sinjura. Ġejt Fenek. Ekku, l-għażla ta' Bonġu. skola jekk jogħġbok? St. Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal-ġejd. Tajjeb ħafna, Sinjura. Komplimenta ġodda tajba. Grazie ħafna. Thank Bye. you. Grazzi lilkom. Issa jmisna l-Kara Cordina. Hello. Hello, bonġu, Sinjura. Good morning. L-għażla ta'kom għal-Kara, please. St. Angela, Sida. Saint Angela Imsida. Tajjeb ħafna, grazzi ġodda tajba. Thank you, tanti ieħor. Bye. Saint Angela Imsida għal-Kara. U issa ngħaddu għal Mariam Aġus. Hello? Hello. Hello, bonġu, Hello. Sinjura, bonġu. L-għażla ta'kom għal Mariam, Bonġu, please. St. Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal Mariam. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġodda tajba. Thank you. Good day. Bye-bye. Thank you, bye. Sanna lil-Anamej Kakija Kamilleri. Anamej Kakija Kamilleri. Hello? Hello. Hello. Mal-Anna May, please. Alena Katia May, Camilleri. yes. Your choice of Hello. school, please. St. Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat Alena May. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġodda tajba. Nirringrazzjakom. Bye. Lilek ukoll. Bye, Thank you. thank you, bye. Sajmisna l-Cordelia Camilleri. Cordelia Camilleri. Hello? Hello? Hello, bonġu. Bonġu, Sinjura. L-għażla ta'kom għal Cordelia, please. Għal-kord. Ija, St. Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal Cordelia. Grazzi ħafna, komplimenta ġodda tajba. Grazzi, ġurnata tajba. Iva, Bye. bye-bye. Thank you. Thank you. bye. Sanna lil-Ela għattart. Postijiet qegħdin St. Albert 2, St. Angela Msida 4, St. Angela Rabat 5. I knew I was underwater. Hello? Hello? Hello. Hello, bonġu, Sinjura. L-għażla ta'kom għal Ela, please. St. Albert. Saint Albert għal Ela. Grazzi ħafna, Sinjura, komplimenta ġodda tajba. Yes, thank you. Bye. Bye, thank you. Bye. Sanna l-Ġael Mikallef.
Hello. Hello, bonjour. Hello, bonġu sinjura, l-għazza ta'kom għal please. St. Angela Msida, please. Saint Angela Msida. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi u l-ġratat tajba. Grazzi ħafna. Bye, lilkom. Lilek ukoll. Bye. Bye. Samaja Buzuttil. L-għazza ta' ġajl kienet St. Angela Msida, kollegi ta' biex tkun tista' titniżżel anka fuq l-screen u issa jmisna lil Maja. Ekku, grazzi. Prosit. Għanna xat fuq il-linja, hello. Fil-fat l-axħar erba' telefonati kull ma fadlina nagħmlu ta'. Telefonati għanna u koll tewmin. Għanna xi linja fuq, għanna xi ħadd jew le? Hello? Iħla issa. Hello. Hello, bonġu sinjura. Bonġu, il-mama ta' Maja. Tajjeb ħafna l-għażla ta' skola jekk jogħġbok. St. Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal Maja. Tajjeb ħafna sinjura, komplimenta ġadat tajba. Thank you, il-kom ukoll. Bye, thank you. Sajmisna l-Sofija Monreal Zammit. Għajt li Annelies. Issa bħalissa qed jidher wieħed. Kien għadu ma tnaqqas, mela ħanispjega. Grazzi ħafna, grazzi, ciao, thank you. Mela qed tgħidli Annelies li jidher li meta kienet saret għażla ta' post St. Albert ma kienx għadu tnaqqas minn fuq l-iskrin. Imma mbagħad ġie aġġustat u issa qed jidher tajjeb. Issa bħalissa fadal biss post wieħed St. Albert. Le, ma mill-ebda differenza. Imma kien qed jidher numru li ma kienx reali għal postijiet li kienna disponibbli allura biex tkunu tafu. Bħalissa post wieħed fadal. Istennew tgħaddi telefonata għal Sofija Monreal Zammit.
Hello? your chance to make money and change your life. And when I say change your life, I mean the kind of money that lets you stop working. Tinbidel il-grafika biex jekk fikat nispjegaw x'qed jiġri ta' x'anke jien nibda nitfixkel inkella. Hello, Annalise. U kellna xi ħaġa f'St. Angela Rabat qed jgħidu li fadal biż-żewġ postijiet. X'kien ma issa qed jirnexxielhom jagħmluha tidher. Ma setax jiġi korreġut il-grafika. Ġifieri waqt li kienu qegħdin isiru l-għażliet, at one point ma naqas in-numru skont kemm kellu jonqos. All right. Meġi bħalissa il-numri li qegħdin jidhru huma korretti mal-postijiet li hemm disponibbli. Post wieħed St. Albert, 3 postijiet St. Angela Msida, 2 postijiet St. Angela Rabat. Tajjeb dawk huma? Iva, ekku. U dawn l-availabilities illi għandna kienu l-ħin kollu qegħdin jidhru, ġifieri n-nies ma kienx hemm xi mument illi kellhom disponibilità inqas milli fil-fatt hemm realment, le, dejjem kien hemm. Dejjem. Tajjeb, ftehemna, grazzi Annalise, grazzi ta' kjerifika, grazzi ħafna. Hello, Sinjura. Għax konna qegħdin niċċaraw ftit kellna xi daqsxejn ta' diffikultà fl-aħħar sessjoni eżatt bil-grafika, ma kollox qiegħed kif issa qed taraħ fuq l-iskrin tiegħek ta'. Mela l-għażla Sofija, please. St. Angela Msida. St. Angela Msida għal Sofija. Grazzi ħafna, Sinjura, kumpliment ta' ġodda tajba. Thank you, good day. Bye-bye. U fil-fatt issa fadlinna żewġ postijiet St. Angela Msida u żewġ postijiet St. Angela Rabat. Il-telefonata li jmissa tkun għal żewġ studenti għax huma tewmin għal Maja u Mija Borċ, għalhekk l-iskola li huma ħajjażlu fil-fatt se jgħalqu d-disponibiltajiet u mbagħad ħajfdal huwa fadal St. Albert ukoll fadal post wieħed St. Albert qed ma kontx qed naraħ fuq. Għandi nifhem illi Maja u Mija ħajkunu qegħdin jażlu either St. Angela Msida jew St. Angela Rabat jew kellha no choice għax St. Albert għandhom biss post wieħed mentri l-oħrajn għandhom 2. Hello. Hello, hi, bonġu. Għal-Mija u Maja jħana mill-lazla, please. Ekku, proset. L-iskola ta'kom, kjoġbok l-azla? Iva, St. Angela Rabat, please. St. Angela Rabat għal-Maja u Mija. Grazzi ħafna, Sinjura, kumpliment ġaħat tajba. Ok, grazzi lilek, tanki lilek, grazzi lilek, bye-bye. U hekk fil-fatt kif antiċipajna St. Angela Rabat issa b'dik l-għażla tas-Sinjura għalqet ukoll ma ċfadal bid-disponibiltajiet Phoebe u warajja mbagħad f'telefonata separata Aurora. Għandna l-Phoebe mintu issa up next u mbagħad wara Aurora Kutajjar jistgħu jażlu bejn St. Albert u St. Angela Msida. Fil-każ ta' Phoebe mbagħad naraw Aurora skont l-għażla ta' Phoebe. Hello. Hello, bonġu, l-għażla tagħkom għal Phoebe, please. Msida. St. Angela Msida għal Phoebe. Grazzi ħafna u l-kumpliment tal-ġurnata tajba. Lilek ukoll, grazzi ħafna. Bye, thank you. U fil-fatt Aurora fadalla għażla wkoll tista' tagħżel bejn St. Albert u St. Angela Msida jew il-ġenituri tagħha insomma minn ħajku qed tkellimna. Diħla telefonata. Hello, Sinjura. Jew Sinjur. Hello, Sinjura, sewa. Bonġu. L-għażla tagħkom għal Aurora, please. St. Angela Msida. St. Angela Msida għal Aurora. Grazzi ħafna, Sinjura, komplementa ġata tajba.
Grazzi ukoll. ħafna. U fil-fatt mal-għażla l-Aurora għalaqna din is-sessjoni u għalaqna l-istaġun kollu ta' dawn is-sessjonijiet li konna għal l-admissions fi skejjel ta' Knisja għas-sena skolastika 2025-2026. Ringrazzja ġenituri kollha tal-fiduċja li dejjem offrew fl-iskejjel tagħna, nippruvaw nagħmlu l-almu tagħna biex nagħtu l-aħjar servizz possibbli. Ma wedux servizz perfett imma l-isforzi tagħna kollha iva kif konvinti li għamlu l-iskejjel kollha f'pajjiżna sew tal-Istat u kif ukoll dawk indipendenti. Jiena min-naħa tiegħi nerġa' nfakkarkom illi l-proċess issa jintemm min-naħa tagħna b'email illi tirċievu li fuqha jkun hemm id-dettalji ta' dak li intkom tkunu għażiltu llum għal bintkom, imbagħad ikolkom link biex minn fuq taċċedu ħalli tkunu tistgħu tagħmlu l-ħlas marbut ma' reġistrazzjoni u tindikaw jekk hux ħadd tkunu qegħdin iżommu waiting list jew le. Dawk li ma jkunux għamlu għażla xorta jirċivu l-email b'indikatu ukoll li għamlu no choice imma jkollhom il-possibilità mingħajr l-ebda ħlas illi jibqgħu fuq il-waiting list. Jiena min-naħa tiegħi nerġa' ntemm bir-ringrazzjamenti, nirringrazzja lin-Notar Dr. Robert Aquilina tas-servizz kollu li jtina flimkien anke ma' dawk il-kollegi li ġew xi drabi li jkunu issostitwixxew imħabba xi impegni li kellu u fil-fatt nirringrazzja ħafna l-kollegi tiegħi lil Justin il-Felicien ħanalaq Benelis għax Benelis kellha din is-sena proċess ġdid kollu f'idejha għalija imma tproset u grazzi ħafna tal-ħidma kollu illi mexxejt blajna ta' skabek ukoll. Nirringrazzja ħafna lil Rodrigo din li wkoll varaw proċess ġdid, proċess li ma bqajniex dipendenti anke fuq service provider ieħor li għamlilna anke daw is-sessjonijiet imma b'mod tajjeb ħafna rnexxinna nagħmlu dawn it-trasmissjonijiet bil-grafiċi u wkoll ħadd għajr xi hikap illi jinqala dak mamma biex iżommu jinnaħa eċitanti. Nirringrazzja ħafna wkoll lil sħabna li qegħdin fis-Segretarja Edukazzjoni Nisranija Kattolika illi qegħdin jgħinu lill-iskejjel f'ħafna mezzi. Nirringrazzja ħafna lil sħabna qegħdin fl-iskejjel tas-servizz illi jagħtu lil uliedna. Jiena minn ħadd tiegħi ma fadalli xejn li fnilqakom f'din il-familja tal-iskejjel tal-Knisja, nawguralkom il-kumplament ta' ġurnata tajba u tmiem il-ġimgħa tajjeb. Saħħiet.